the daughter of his Buio. Testa. Jude! Hey, here's been la car firma. Għawn, f'din il-bicċa ġenna tal-art tagħna. Il-bogħod mill-mibeda u l-ħażen tan-nies. Hawn ħadd titgħallem tħobb ir-riemi u l-misterji tan-natura. Ħadd titgħallem tkun bħal siġra li dejjem tikber u dejjem titla' d-dawl. Horses should arm a fellow.
Honesto moronai shujo postek. Disakkużaj! L-arti għatijaj! Uwaj. Akkuża li dikol. Toċ tinket fuq għadi, miexej. Nerbħuwa. Kas 598 tas-sena 1990. Ir-rikorrenti Cynthia Loraz, assistita mill-avukat Leonard Mitzi u l-intimat Philip Briffa, assistit mill-avukat Jude Saliba. Sur Mallef, il-kas jan li kuddimek u għacjar u manifest li ftita mill-dubi, sur Philip Briffa akkwista proprjetà li jeda familja Loraz. Bid-dovut rispett li jinlab li kollega, sur Mallef. Din innaħa ma taqbel xejn ma dak sottomess. Għalhekk l-oneru tal-prova jinkompi fuq ir-rikorrenti sabiex tagħmel il-prova ta' dak allegat. Il-qorti settik s-seduta li jmissa biex iġib il-provi kollha li għandek dan ir-rigward. Xorta waħda l-provi juru biċ-ċar li dak li qed jallegaw il-familja l-ora stu għall-proprjetà tal-klijenti għaj Philip Briffa huwa għal kollox fażul unveritier. Id-dokumenti u l-kuntratti juru li Philip Briffa akkwesta din il-proprjetà b'kull mezz u miżura legali u uffiċjali. Il-familja Loraz għandhom l-ebda u qatt ma kellhom titolu fuq l-art ta' Philip Briffa. Ma nista' poter kbir. Ordni, ordni f'din il-qorti. Din il-kawża hija b'skuża sabiex din il-familja ta' żviluppaturi takkwista proprjetà b'mod korrotta u inġusta.
Filip, naf l-affarijiet il-qorti mhumiex sejrin tajjeb, imma kkontrolla lilek innifsek. Terġax taqa' x-xorbi ħasra. Għalhekk daqshekk diffiċli għalik biex tmur lura tgħix ġurħal. Ħallik minn natura u s-siġeru lalili tawk offerta tajba biex iġġedilhom l-art. U dan it-teatrin tal-qorti ħasra jispiċċa. Ħallix din is-sbuħija toqtlok. Taf li Malta bħalissa qed jibnu kull biċċa art virġini li jistgħu jaraw. U dawn l-iżviluppaturi għandhom il-poter, Filip. Dan madux il-pajjiż ta' żmien missierna. L-affarijiet inbidlu. Il-bini u żviluppaturi sar kollox Malta. Malta m'għandux pajjiż. Malta negozju. Dik ir-realtà. Għall-ħażin jew għall-għar. Filip, trid tihom dak li jridu. Kun realistiku. Kun prattiku. Circostanze l-qorti se deddikjara l-prove maluqa o se deddiverix il-kawza sentenza fottubru. Bittu bot rispett, din il-qorti ma tistax! Ċedi jielo, Filip! Għat iġġennin jekk għat kompli twebbes rasek. Le, min istenet li fat l-art. Għalli xittaw ma s-sirlek traġedja.
l-ort nif din l-orti. Muħak jieħtu xej! Fili, bekkal! Ket xoħel barra! Kem temnu, tajdu, t-persistu u t-għamlu pjanijiet. Vanita! Kolla t-irfsu u t-għattu t-dawl ta' xorxin. Nexxi liba. Bosta l-kwiet fil-natura. Bħal dawk il-bitturi li kont ma dejjem naraw. Nexxi li. Imma. Ma nistax inwaqqaf dak li jiġi. Dawn l-iżviluppaturi ħajjedu li kollox. Malta. Malta mhux ħadd istennieni. Daħal ix-xitan li fil-ġenna. Sentenza ta' tmano. U jimma baħ li xejba. Kolba kelli. Kolba kelli investejtum f'dik l-art. Dik l-art. Baħ dawk il-pitturi. Dawk il-pitturi baħ. Jem qabaddin il-ġenna u trasforma f'ġenna mitlufa dej. Il-qorti tal-ġustizja ta' Malta semat il-provi u rat l-evidenza. Il-qorti tiddikjara li m'hemm l-ebda dubju li l-art hija tal-familja Loraz u mhux ta' Philip Briffa. Il-qorti tikkondanna lil Philip Briffa sabiex fi żmien ġimagħtejn u jivvaka mill-li msemmi art u jħallas id-danni li rikorrenti hekk kif mandat minn din il-qorti. Thank you.
rom dawn is-siġar. Għabdin jikbru, jizbiħu. Id-dawr, kim illumina. L-arja, kim taħti, ħajja. Id-tasimaw il-kant tal-safar. Kollox imwiet mill-art. Kollox indifferenti. Id-tara? Tista' tara? Tista' tara din iż-buħija? Din iż-buħija?